Ibdit sena oħra l-Mantin u Lawċina dom sal-lum jesperjenzaw situazzjoni ta' medicini out of stock. Diversi familji għet jesperjenzaw li ma bħalom. Ħafna familji għet uħossu sew il-pis tal-lur tal kif kaġun ta' dan bil-kem għet jirna xċilom sal-axħar ta' x'ar Din is situazzjoni ta' pis fer magbar għal-dok il-familji mux għet jina ta' medicini intitolati għal-jom għax il-gvern ġima wara ġimma għet li l-PO1 si mandi xammon sostanzjali ta' medicini. Din il-situazzjoni biex il-familji spejjes fer kif kif qed ikollhom joħorġu l-mijiet ta' kull xar biex jixtru l-mediċini meħtieġa. Iżda minkejja l-poplu Maltu għawċi l xur jappellna biex din is-sitwazzjoni ma tibqax pisa li jom li gvern laburista ftit li xejn qed Fil-fatt il-Ministru Michael Falzon jemmen l-waiting list spiċċaw u l-fatt li jew mediċini mux mhux veritier. Dawk li kienu l-waiting list spiċċaw. Il-lum medicina autostok ma domxie esistu. Il-gvern kien wiegħed li l-mediċini saħan sitra se jkunu qed il-pazjenti sa wara l-bib tagħhom. Iżda din mhux tal-li ma sarix tal-inqas fl-ispiżerija tal-POYC ma ssibhom. Influwanz li l-gvern ilu ma l-lista uffiċjali tal-mediċini out of stock mis-7 ta' Novembru 2022. Il-Partit Nazzjonista ilu x-xur l-aktar trasparenza u effiċjenza fix-xiri u distribuzzjoni tal-mediċini f'pajjiżna. U li l-gvern ta' Roberta Bella għandu jieqaf milli jipprova jaħbi problemi seri mill-poplu jiffoka aktar fuq soluzzjonijiet tal-ġit tal-pazjenti u l-kwalità tal-ħajja tagħhom.